Issa ftakar ċej rajna għal bil-ultra.
fare il dramma.
bosta kbira u toħroġ fit-toroq tal-komunità parrokjali tagħna. Waqt li tkun għaddej mit-toroq tagħna direk id-djar u l-familji li hemm jgħixu fihom. Se tiltaqa' ma' diversi realtajiet, tiltaqa' ma' morda, ma' anzjani li jgħixu għandhom fis-solitudni, ma' familji li jaffaċċjaw diffikultajiet, li tiltaqa' wkoll ma' barranin li jgħixu fostna u mhux kollha għandhom l-istess fidi tagħna. Se tiltaqa' ma' familji fejn hemm diffikultajiet fiż-żwieġ, fejn l-ulied ma jirrispettawx lill-ġenituri u fejn il-ġenituri ma jagħtux l-imħabba lil-uliedhom li jistennija minhom. Ma se tiltaqa' wkoll ma' ħafna familji tajba li jħobbu lilek u l-Knisja kollha. Se tiltaqa' ma' bosta żgħażagħ li bħalilek Ġesu iħobbu jirrispettaw il-ġenituri tagħhom u l-Knisja. Muqaddes Ġuseppin, dan il-jum għażiż li fih inqassu x-xogħol u l-ħaddiem. Żomm idejk fuq il-ħaddiema tagħna. Iprovdilhom xogħol li jagħtihom dignità u blan xieraq u kollu xejnhom biex kull meta filgħodu jħorġu għall-ġurnata tax-xogħol tagħhom fil-għaxija jirritornaw fil-familja qawwijin u stabli. Ibqa' ħares lil din il-komunità parrokjali seddaqa fil-qalba qawwejna biex inkomplu dejjem nersqu lejn ibnek Ġesu, lejn Ommu Marija li llum lejn għax-xahar dedikatila u lejn beretna l-koll. Viva San Giuseppe Maddin!
Adesso sta cancellerai che non posso più entrare. Yok, kolay zaman kalıyor. Hoş kalıyor.
Salon Bellesma.